Inselmilkom. Illum l-erba' 5 ta' Awwissu. Il-Knisja tfakkar id-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maġġore f'Ruma. Din il-Bażilika hija meqjusa bħala l-ewwel waħda fost il-knejjes iddedikati lill-Madonna, għalhekk saret magħrufa bħala Santa Marija Maġġore. Illum imexxi l-Quddiesa u Rużarju Patri Michael Da Bono, Ġiżwita, li ġie ordinat saċerdot mill-Arċisqof fid-29 ta' Ġunju li għadda flimkien ma' 9 saċerdoti oħra. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Hekk illum f'din it-tifkira tad-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maġġore ejjew nitolbu l-Knejjes f'Ruma u l-Knejjes kollha fid-dinja anki f'Malta dedikati lil Santa Marija u nkomplu nitolbu biex bħal Marija aħna wkoll nikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int ir-rajt tajjeb li taraf in-naċ tiegħek, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa mitlufa, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Warrab minn quddiem għajnejk mulej iħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk b'dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien oraklu tal-mulej, jien inkun Alla tat-tribujiet kollha ta' Iżrael u huma jkunu l-poplu tiegħi. Dan jgħid il-mulej, il-poplu li ħeles mis-sejf sab ħniena fid-deżert, Iżrael terraq lejn il-mistrieħ tiegħu. Mill-bogħod il-mulej derlu, bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Jien nerġa' nwaqfek fuq riġlejk, oxebba ta' Iżrael, u inti tieqaf. Terġa' tiżżejjem bit-tnabar tiegħek u toħroġ tisfen fer-riħa. Terġa' tħawwel idwili fuq il-muntanji tas-Samarija. Il-bdiewa tiegħek iħawlu u jiġbru l-ewwel frott. Għax jassal jum meta fuq il-muntanja ta' Efraim l-assiesa jgħidu u jgħidu: Umu, ejjew nitilgħu Sion għand il-mulej Alla tagħna. Għax dan jgħid il-mulej, għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnus, xandru, faħru u niedu. Il-mulej salva l-poplu tiegħu, il-fdal ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Issimgħu ġnus kelmet il-mulej, xandruha l-bogħod fil-gżejjer u għejdu. Dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Ngħidu flimkien, il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Qatt jiġu u jannu fuq l-għolja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tiba tal-mulej. Ngħidu flimkien, il-mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu.
Jifirħu ġbejbiet bis-sfin, jifirħu iż-żgħażagħ u xjuħ. Jiena nbiddel il-viżtu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Ngħidu flimkien il-mulej iħarisna kif fraj iħares il-merħla tiegħu. Profeta kbir hawn fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi. U qabdet tajjat u tgħid: Ħenna lija mulej bin David. Binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġibiex kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh u jgħidulu: Eħles minna għax ġejja tajjat warajna. Iżda hu qalilhom: Ma ġejtx mibgħut ħlief għan-naċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda hi resqet, inxteħtet qudiemu u qaltlu: Enni mulej. Hu weġiba: Mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-ulied u tixtu lill-ġriewi. Hekk hu mulej qaltlu. Iżda l-ġriewi wkoll jiklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidinhom. Imbagħad wieġeb Ġesu u qal: Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Hekk naħseb illi l-qari tal-lum joffrilna talima kbira u sempliċi fl-istess ħin. Nitalmu minnhom x'inhu l-frott ta' min jittama u jemmen falla. Hekk fl-ewwel qari naraw kif Alla iwiet lil-Lut li kienu fil-jasar dak iż-żmien meta jikteb il-profeta, il-Lut kienu fil-jasar. Jgħidilhom biex jekk jittamaw fih, ser jerġgħu lura fl-art imweda tagħhom. Fil-fatt il-qari isemmi Iżrael ħajterraq lejn il-mistrieħ tiegħu. Anki fis-sal naraw immaġni sabiħa ta' Alla li hu ħsieb u jħenn għal min jittama u jemmen fih. U bħal raj li jħares il-merħla tiegħu u jreġġaħħa lura lejn il-maqjel, hekk jagħmel mal-poplu tiegħu u jagħmel magħna l-koll. Fil-Vanġelu nisimgħu b'din il-mara li għandha fidi qawwija ħafna li għalkemm mhijiex mara ludija, il-fidi tagħha twassalha biex binta tinħeles mill-ħakma tax-xitan. Fidi insistenti konna ngħidu li tibqa' tgħid il-Ġesu biex tfejqilha l-binta. Li tolqot lil Ġesu u minħabba din l-insistenza tagħha tbiddillu fehmtu u jiddeċiedi li fejaq il-binta. Hekk aħna wkoll nitolbu biex bħal din il-mara u bħal Lut ikonna l-fidi u t-tama f'Alla. Biex bħal Madonna aħna wkoll inkunu nies ta' fidi u tama kbira. Fidi li timbuttana biex nitolbu, anki forsi kultant b'insistenza, għax fl-aħħar Alla verament ħajatina dak li verament huwa tajjeb u taġid għalina. Ntobbu wkoll it-tama biex ma naqtawx qalbna fid-diffikultajiet, forsi diffikultajiet li qegħdin ngħixu bħalissa f'dan iż-żmien diffiċli, u anki forsi f'diffikultajiet li jiġu fil-futur. Ejjew ma nitilfux it-tama tagħna f'Alla għaliex hu bħal raj li hu ħsieb il-merħla tiegħu ħajjieħu ħsieb lilna wkoll.
Aħna niċċelebraw illum id-dedikazzjoni tal-eqdem knisja f'Ruma li ġiet mibnija fġieħ il-Marja Verġni tifkira ta' meta fil-Konċilju ta' Efesu Marja ġiet magħrufa bħala Omm Alla, nitolbu lil Alla biex bit-talb tagħha neħilsu minn kull deni u niksbu s-salvazzjoni. Żomm il-Knisja tiegħek mulej maquda fl-imħabba biex l-insara kollha ikunu ħaġa waħda fl-imkien fit-talb ma' Marija Omm Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejn il-bnedmin kollha fil-hemm tagħhom wettaqhom bit-tama kif qawwejt lil Marija biex tieqaf ħdejn is-sarib ta' Ġesu u mlejta bil-ferħ fil-qawmin tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li l-mejtin kollha jidħlu għal dejjem fil-għena u fis-sartna tiegħek kif żejjint lill-Verġni Marija bil-kuruna tas-Sultana tas-Sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fejja il-morda, faraġ l-imniktin, aħfer lil-midinbin. Għati is-salvazzjoni u slim lil kulħadd għat-talb ta' Marija Omna u Omm il-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox, int trid li l-imqazza Verġni Marija Omm ibnek tibqa' dejjem verġni u hekk tajtna l-ġid tas-salvazzjoni ta' dejjem. Għat-talb tagħha ta' Omm eħlisna mit-tiġrib u dwejja ta' dawn iż-żminijiet u għatina l-għena u l-faraġ tiegħek. Bi Kristu Sidna. Bilek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fi tubietek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bilek Alla għal-dejjem. Tolbu miegħi ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu Għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Aħna niċċelebraw bil-qima it-tifkira ta' Omm ibnek għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin noffrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddies. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li int battuna bħala Salvatur u feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddies. Fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għall-ħajja. Għalhekk, flimkien mal-anġelu l-qaddisin kollha, inxandru glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art minnija bil-glorja tiegħek.
Osanna fil-għola ta' smewiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-għola ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dubietna ħama naffu minn ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna d-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, biet l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ġesu Kristu nitolbok li din it-tqallina bil-ġisem tiegħek ma tkunx kundanna tiegħi.
taħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' riħu ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt biss kemm waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-om Quddiesa ta' ibnek, int tajtna semm il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, Missier, l-Iben, l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, roddu ħajr lillah.
Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesenna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u jrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrilna d-dubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħuġġanna l-erwieħ kollha u għejn lil dawk li għandhom bżonn iħnina tiegħek. Fl-ewwel misteru minn tal-glorja nikkonsidraw meta sina Ġesu Kristu għamen bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi sart nagħtek, ikun trid kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-denni. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħurġanna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fit-tieni misteru tal-glorja nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi sart nagħtek. Ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlub għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tkun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħurġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fit-tielet misteru minn tal-glorja nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, taddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tkun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħurġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fir-raba' misteru tal-glorja nikkonsidraw meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, taddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlokolina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina rrid tkun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fil-ħames misteru ta' glorja nikkonsidraw meta Sitna Marija ġiet inkurata mit-Trinità Quddiesa u mollija fuq il-kori kollha tal-Anġli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi sart nagħtek. Ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Islim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Islim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku norfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi sart nagħtek.
Kun li trid int fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, ma daħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni, amen. Islim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddu fuqhom, Jistrieħu fis-slim. amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu smana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal tagħna, Missier eternalla. ħenna lina, Ibenalla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Om Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewkba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rużarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina Quddiesa Om Alla. biex ikun jisħuq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. O Alla li rid li ma' tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruha Om Alla li nkunu mejjinin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Ġusepp ta' Qalb Safja, itlob għalina. Sant Ignazju ta' Leola, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Għada filgħodu fid-9:30 ser inwasslulkom Quddiesa mill-Knisja Parrokjali tas-Salvatur Ħallija fil-festa ta' Trasfigurazzjoni tal-Mulej. Nistedinkom biex flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insellmilkom.